Għaddej b'ritmu tajjeb ix-xogħol fuq il-weda elettorali ta' pixxina ta' daqs Olimpiku f'Bormla. Din se tkun l-ewwel pixxina indoor f'Malta u se tkun magħmra bl-aħħar teknoloġija grazzi għall-investiment ta' 14 miljun euro. Fi żjara fuq il-land tax-xogħol il-Ministru Clifton Grima li taħtu jaqa' l-portafoll tal-isport spjega li dan il-kumpless sportiv se jikkumplementa dawk il-faċilitajiet diġà eżistenti, iżda dan l-investiment mistenni jattira wkoll lejn pajjiżna aktar turiżmu sportiv. Il-Ministru Grima qal li dan il-proġett kien imnebbaħ minn diskussjonijiet ma' assoċjazzjonijiet u atleti Maltin. Rajna li kellna nuqqas ta' faċilitajiet akwatiċi indoor ġewwa pajjiżna li allura kienet ikun żvantaġġ għall-atleti Maltin meta ġew biex jikkompetu f'kompetizzjonijiet internazzjonali ġo faċilitajiet li huma tal-istess portata. Dan il-proġett ta' pixxina state of the art fil-qalba tal-Kottonera se jkun amministrat minn Sport Malta. Il-kap eżekuttiv ta' din l-entità Marko Tajjar ta' rendikont ta' fiex waslu x-xogħlijiet fuq dan il-kumpless. Nistgħu ngħidu li l-pixxina, il-banju tal-pixxina għandu kollox lest, issa qatt jonqos biss il-qiegħ li huwa wieħed li jitla' u jinżel, allura jkollok qiegħ innovattiv ħafna barra minn hekk qed isir ix-xogħol tal-MNDs, jiġifieri d-dawl, l-arja kondizzjonata fid-dressing rooms kollha sew fil-pjan fejn in-nisa u anke fil-pjan ieħor, twaħħal ukoll il-pilastri tal-ħadid fuq in-naħa u oħra tal-pixxina, is-saqaf huwa lest. Marko Tajjar qalilna li din il-pixxina mistennija tibda titgawda mill-ewwel nofs ta' din is-sena minn diversi atleti ta' dixxilpini differenti. Għawek ħajintuża wkoll mill-water polo, mill-artistic swimming li għandhom ukoll oli ta' 2.1 adjustable u li jistgħu jaħdmu ħafna għax id-dawra tal-pool ukoll jistgħu jaraw ukoll l-iżbalji li għamlu, allura ħajkun qed jintuża mill-isport akwatiku ukoll. Dan il-kumpless li jinsab imdawwar minn diversi skejjel se jitgawda wkoll minn studenti żgħar biex jintroduċu ruhom ma' dixxilpini akwatiċi. Hawnhekk qed inġibu il-pixxina ġa nofs dawn l-iskejjel kollha tfisser li ġa għandna kuntatti mal-iskejjel kollha privati tal-Knisja u tal-Gvern sabiex jiġu jużaw il-pixxina filgħodu u tfisser li inti qed tinvesti f'aktar atleti. Din il-faċilità f'Bormla għandha wkoll l-ispazju għal 400 spettatur, dressing rooms, uffiċini u kmamar ta' kontroll fost l-oħrajn.